Fi kliem Joseph Muscat kien hemm żewġ fatti li wasluh biex iressaq vot ta' sfiduċja. Wara li l-Prim Ministru niżżel mill-aġenda d-diskussjoni dwar il-budget, b'sinjal ieħor kien li minkejja l-kriżi fil-gvern tiegħu, Lorenz Gonzi kellu l-ħsieb li jsifer. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsa min qiegħed jiggwida lill-Prim Ministru biex jieħu deċiżjonijiet bħal dawn. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni ppreżentat il-vot ta' sfiduċja f'dan il-Gvern wara li tat il-ħin kollu possibbli biex il-Prim Ministru Lorenz Gonzi immexxiequ vot ta' fiduċja. Tajna ġimgħa lill-Prim Ministru u matul din il-ġimgħa il-Prim Ministru ma għamel assolutament xejn konkret li permezz tiegħu seta' iserraħ ras il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Prim Ministru wera bil-fatti din il-ġimgħa li jinsab iggranfat mal-poter. B'referenza għal dak li qal Lorenz Gonzi li l-mozzjoni ta' sfiduċja tal-Oppożizzjoni qiegħda tillimita l-ħin, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-mozzjoni ta' sfiduċja tagħti l-istess ammont ta' ħin li Gonzi stess kien ta' għal mozzjoni ta' fiduċja li ppreżenta huwa stess f'Novembru li għadda. Jekk irid, nistgħu niftehmu l-lejla stess, illaqgħu il-Parlament għada filgħodu, nibdew mid-9 ta' filgħodu sad-9 ta' bil-lejl u nieħdu l-vot fid-9 ta' bil-lejl. Jekk jaċċetta u niftħu l-Parlament għada biftejjin bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra u naqtaw la rasa għada dil-ixu fl-interess nazzjonali. Joseph Muscat qal li l-offerta tiegħu hija valida, miftuħa u qed jistenna li l-Prim Ministru jirreaġixxi.